Mayumi Santos Pataxil tinsab mixlija li qatlet il-Marċellino Montalban Sarraza b'daqqieta sikkina fil-lejl ta' bejn l-ewwel u t-tieni ta' Lulju 2021. Il-prosekuzzjoni qed takkuża li mhux biss tagħtu daqqa ta' sikkina f'sidru iżda wkoll ippruvat tħanxarlu wonqu. Wara l-ferment il-mara marret tagħmlet rapport li taqsima tal-Pulizija li tinvestiga każi ta' violenza domestika. Hija qalet li kienet vittma ta' violenza domestika u wara sija semmiet li ntużat sikkina. Meta l-Pulizija marru fuq il-post sabu l-katavru ta' raġel mgeżwer f'Kutra. Kien hawn li bdew l-investigazzjoni dwar il-qtil. Il-mara hija akkużata bil-qtil ta' raġel li għamlet rapport qarieq mal-Pulizija kif ukoll li babset l-evidenza. Il-ġuri qed jinstama' quddiem l-imħallef Consuelo Xerri Herrera. Xehed l-Ispettur Godwin Xerri. Qalli fl-interrogazzjoni l-akkużata qaltilhom li kellha relazzjoni ma' raġel ieħor imma din spiċċat u reġgħet marret għand il-vittma. L-Ispettur Xerri qal li f'ħafna waqtiet fl-interrogazzjoni l-akkużata żammet f'homma siget. Wieġbet ma tistaqsewek il-vittma kienx violenti magħha u qalet iva. Hija persuna cold. Hawnhekk l-ispettur twaqqaf mid-difiża u l-ġurija nħarġet mill-kamra. L-imħallef Consuelo Xerri Herrera qalet li ma jistax joqgħod jagħti interpretazzjoni tal-emozzjonijiet tagħha, imma jgħid biss x'seħħ waqt l-interrogazzjoni. Fil-qorti kienu esebitu wkoll żewġ tiskika li nstabu fil-proprjetà tal-akkużata. Waħda instabet fil-kċina, l-oħra kienet għarrimi. Fl-ewwel ġurnata tal-ġuri aspetti minn xieda li ngħatat minn stqarrijiet ta' ħbieb u kollegi tal-vittma li indikaw imġiba u għati tundini ta' jura fil-konfront tal-vittma mill-akkużata. Għallu li kienet għajura, iċempillu spess u kienet akkużaħ frekwentament li kellu l-xaħat tiħor. Għallu li kienu jġildu spess imma lilu ma kienux jafuħ bħala raġel violenti.